Il-kappella ta' San Giuseppe fil-Palazz tal-Arċisqof il-Belt ta' fil-bidu tagħha lill-ewwel Isqof Malti, l-Isqof Baldassarre Kaljares, li kkommissjona l-bini tal-palazz innifsu. Din il-kappella dedikata lil San Giuseppe tinsab propju fiċ-ċentru tal-palazz u kienet tintuża mill-Isqof Kaljares. Madankollu kif spjegat Dr. Teresa Vella, l-istorja tal-kappella komplet 100 sena wara. 100 sena wara li imbena l-palazz, isqof ieħor l-isqof Franċiż Paul Alferan de Bussan, rrid jisu jaġġorna l-istil tal-palazz biex jirrifletti l-istil barokk li il-palazzi tal-Belt, partikolarment tal-Gran Mastru, kienu qegħdin iżejnuhom bihom. U naraw allura anke l-istil tas-saqaf li tella li daħħal dak l-istil illużjonistiku ta' parsi qed tara arkitettura li hija fil-fatt finta. Permezz ta' dal-proġett sirna nafu wkoll minn kien l-artist Silvestro Querio, magħruf bħala Il Romano, li kien ġie Malta għal xi żmien imma fl-1633 iżżewweġ waħda mara Maltija u beda familja hawnhekk. Spjegat li bekk din il-kappella fiha 40 sena ta' storja tal-artist Silvestro Querio u għalhekk mill-lat ta' storja tal-arti ikopri snin bejn Caravaggio u Mattia Preti. Susanna Da Pasquale spjegat fid-dettall l-iskoperta tas-saqaf finta u x'instab taħtu. Dejna naraw evidenza ta' kuluri li bdew jieħorġu minn taħt pittura, mhux pittura oħra, esa lega oħra griża. Dik tittina ħiel li kien hemm pittura oħra antika iżjed importanti taħta. U dak li għamel li aħna sibna taħt ix-xena ta' Ġetsemedi. Ukoll kien hemm evidenza oħra taħt il-tila tal-canvas li kienet fuq stretcher frame, bdejna naraw evidenza oħra li l-pittura baqgħet sejra il fuq. Hawnhekk qed naraw pittura ta' 300 sena li qed tagħti pittura oħra ta' 400 sena oħra. U daw iġġiex soqfa ġo kappella waħda juruna iġġiex isfijiet kif ridu jiddekoraw il-kappella dal-ġojjel li għandna qudiemna. Susanna Da Pasquale qalet li l-proċess ta' restawr dam sena u kien fih diversi fażijiet. L-ewwel kien hemm il-proċess ta' diżinfestazzjoni li sar minn Prevarti wara r-restawr ta' kull materjali hemm ġol kappella u li sar minn Atelier del Restauro u wkoll analiżi xjentifika minn Heritage Malta.